Christian Camilleri ta' 35 sena minn Kirkop tilef ħajtu traġikament tard is-sibt fil-għaxija wara li baqa' dieħel f'siġra fi triq Garibaldi fil-Marsa. L-inċident seħħa l-ħabta tal-10 ta' filgħaxija meta l xi raġuni Camilleri tilef il-kontroll tal-vettura tiegħu tal-għamla Toyota Corolla u baqa' dieħel b'impatt qawwi f'zokk ta' siġra. Ir-raġel kienet isuq mill-Marsa direzzjoni lejn Santa Luċija meta kważi fit-tarf ta' triq qabad il-bankina tela fuq il-ħamrija u baqa' dieħel fis-siġra. Fuq il-post issejħu bosta ħaddiema mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u t-tim mediku mill-Isptar Mater Dei. Il-każ der mill-ewwel li kien wieħed gravi tant li l-vittma ġiet ċertifikat mejjed fuq il-post. Għal xi ħin kien hemm ukoll xeni taqsim il-qalb bil-qraba ta' Christian ma setgħux jemmnu dak li kienu qed jaraw quddiem għajnejhom. Kmini l-ħadd filgħodu Gianpier Camilleri u l-vittma kiteb fuq il-profil tiegħu ta' Facebook biex jagħtihom il-faraġġ. U għalhekk tina l-faraġġ Chris għax flok ġibtilha l-fjuri lill-omna kif kont tagħmel kull sena f'jumlhom se jkollna nippreparaw tiegħek. Huwa qal li ħuh kien dilettant tan-naru tas-sajt għax fihom kien isib is-serħan u l-wens. Qal li ħuh kien maħbub minn ħafna kull fejn imur. Bosta kienu l-messaġġi ta' sħabu u kollegi fuq il-post tax-xogħol li jesprimew id-dieqa tagħhom għall-mewt traġika ta' Christian. Intant dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Ian Farrugia li ħatar bosta esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. Il-Pulizija qed tinvestiga l-każ.